Lejliet li tibda l-votazzjoni tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazjonalista għaddejn izjet intriċċi fil-partit din id-darba brabta mal-votazzjoni. Il-kommentatur politiku Simon Merċi għab publika kumment li rċiva mant dak li firma bħala nazjonalist id-dispjaċut. F'dan il messagċe miktub li ta' Bernard Grek għalu li l-xi tesserati nazjonalisti anzjani li huma mhux eligibli biex jivvutaw anki jekk mhux minnu. il messaġġ wera l-għada poluġie sitwazzjoni situazzjoni fejn intqal kif dawk li qed fil-kampanja ta' Grek qed jagħmlu hekk bl-aktar malin u giddieb ma' membri anzjani tal-Partit Nazzjonalista. Għi allegat li nies mill uffiċju tal-kampanja ta' Bernard Grek għalu lil dawn l-anzjani l-ma jistax jivvotaw fl-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazjonalista u għara indaġni li saret jir-rizulta li dawn l-anzjani u ma eligibli li jivvutaw fl-istess elezzjoni. Il-messagġ se jahdan lat bħala wieħed terribli kontra anzjani tal-Partit. Ent li dan ma kienx biss għat kontra persuni vulnerabli, iżda anke għat li juri nuqqas ta' diċenza u rispett di lejn min ħadem fil-partit fi zminijiet diffiċli. Il-messagġ għala billi dan il-nazjonalist dispjaċut saħa li u jistħi li u nazjonalist l ma jistax ikun spalla ma spalla ma dawk li huma ta' parsi nazjonalisti. Intant il-votazzjoni se tieħu diversi jien f'diversi każini nazjonalisti u l-aħħar jum huwa s-sibt 3 ottubru fejn wara se jsir l-att Tal-voti.